Aw, ruħi, jien Domenica tat-Teletubi. Jien nista' nidħol għal Love Island, please. Doming, tidħol għal Love Island? Ija, taħseb li daħluni bombshell Ifhem, ma nafx għax kien hemm popazz bħala parteċipant. Ed bis-serjetà, min kollox hemm Niġerjan, Awstraljana, Spanjola, jekk ma jdaħlux lili panik kbir naqla għal min Maltija Le veru jekk qiegħda hekk. U jien bil-Malti nkellimhom li nagħmel kultant indaħħal U kurzita, min jogħġbok l-iktar ejja? Jien għal dak daqs tiegħi. Mela kemm għandek żmien? Le! Daqs tiegħi mit-towl! Jake, se toħodula allura? Mela, dak jiena inġennu Taf li qed ninnota ħaġa ħanara ħares lejha sew. Inti x'baftit lill-Lenja. Il-qormija! Kulħadd hekk qed jgħidli u hija ikollha plastik u jien kollha drappu foam. Ħallejtek jak